Ġesu reġa' qabad ikellimhom bil-parabboli u qalilhom: Is-saltna tas-smawiet tixbaħ lil wieħed sultan li jagħmel festa għat-tieġ ta' ibnu u bagħat għall-mistednin mal-qaddejja tiegħu biex jiġu għall-festa, imma dawk ma ridux jiġu. U reġa' bagħat qaddejja oħra u qalilhom: Ejdu lill-mistednin, ara, il-mejda tiegħi lesta, il-barrin u l-oġġiela msemna diġà maqtula u kollox lest, ejjew għall-festa. Iżda dawk ma tawx każ. Min mar l-għalqa, min għan-negozju tiegħu, u l-bqija qabdu lill-qaddejja tas-sultan, żebilħuhom u qatluhom. Is-sultan inkorla ħafna u bagħat is-suldati tiegħu eret lil dawk il-qattila u ħarqilhom il-belt tagħhom. Imbagħad qal lill-qaddejja tiegħu: Il-festa imħejjija, imma lil dawk ma kienx ta' min jistedinhom għaliha. Mela morru f'salib it-toroq u sejħu għall-festa lil kull min issibu. Dawk il-qaddejja ħarġu fit-triqat u ġabru lil kull min sabu, ħsiena u tajba, u s-sala intliet bin-nies għall-mejda. Mela jidħol is-sultan ħalli jara min kien hemm fuq il-mejda, u hemmhekk lemaħ wieħed li ma kienx liebes għall-festa tat-tieġ u qallu: Ħabib, dan kif tħaltaw m'intix liebes għall-festa? Dak dbikkem. Imbagħad is-sultan qal lil dawk li kienu qegħdin iservu: Orbtulu riġlejh u idejh u għadbuh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Għax ħafna huma l-imsejħin, imma ftit il-magħżulin. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'dawl jista' jitfa' dan it-tieġ tar-re fuq x'inhi s-saltna ta' Alla? Waħda mill-isbaħ immaġini tal-ġenna li nsibu fl-Iskrittura hi propju il-festa bikelfin u ċ-ċelebrazzjoni tat-tieġ reali li ħejja ir-re għal-ibnu. Infatti, fl-aħħar ktieb tal-Bibja, il-ktieb tal-Apokalissi, insibu dawn il-kliem: L-Ispirtu u l-Arusa jgħidu ejja. F'kapitlu 22, vers 17. X'insult kbir għall-mistednin li jirrifjutaw l-istedina tar-re u poġġew l-interessi tagħhom qabel tiegħu. Ġesu hawn kien qed jagħti twissija lil Lut li Alla stedinhom qabel kulħadd biex jaqsmu fl-istess ferħ tas-saltna tiegħu. Għalhekk il-konsegwenza tat-traskuraġni tagħhom biex jilqgħu din l-aqwa stedina kienet tassew se sseħħ għal dawk li jibqgħu ma jagħtux qima lis-sultan ta' dejjem u lill-ibnu li huwa bagħat. It-tajbin u l-ħżiena li marru jiġbru mit-triq ċertament li jirreferu għal pagani u l-midinbin. Din ċertament stedina ta' grazzja li wieħed ma jistħoqlux, favur u ħniena li wieħed ma mmeritax. Imma din l-istedina iġġib magħha twissija għal dawk li jirrifjutawha jew li jippruvaw jidħlu għal festa tat-tieġ bla ma jkunu imħejjija sewwa. Il-grazzja hi rigal mogħti għalina b'xejn mingħand Alla, imma huwa fih innifsu responsabbiltà enormi. Alla jistieden lil kull wieħed waħda minna għat-tieġ tiegħu, ħalli aħna naqsmu fis-sebħ u fil-ferħ tiegħu. Inti mħejji biex tiċċelebra fil-mejda bikel bnin tat-tieġ tal-mulej?
Mulej, ħallini nibqa' ngħix dejjem għall-kent tal-preżenza tiegħek u nikber fit-tama li qed narak wiċċ imwiċċ fis-saltna tiegħek ta' bla tmiem. Għażiża Marija, Om ir-Re ta' dejjem, idħol għalija b'talbek u ħejjini bl-istess talbek biex meta jasal il-waqt jiena bħalek ikun jistħoq li post fis-saltna ma' ibnek fil-ġenna. Amen.